Fil-100 jum li ilu jeżisti l-passaport ta' Heritage Malta, 7,000 student ġabru l-passaport tagħhom u b'kollox 31,000 adult u student diġà żaru bosta siti storiċi tal-Aġenzija mingħajr ħlas. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici esprima sodisfazzjon għal dawn iċ-ċifri u fakkar li permezz ta' inizjattivi bħal dawn il-Gvern qed jipprovdi aċċess aħjar ta' siti storiċi ta' pajjiżna. U r-rispons kien tajjeb immens. Immaġinaw 31,000 persuna bejn ġenituri jew gwardjani li akkumpanjaw l-istudenti u l-istudenti infushom illi żaru s-siti ta' Heritage Malta. Dan huwa din hija ċifra sabiħa immens fejn f'mid-ġurnata għandna dawn l-eluf ta' nies kollha li raw il-patrimonju ta' pajjiżna u aħna timlina b'determinazzjoni li nkomplu nagħmlu iktar u iktar għall-familji Maltin u għawxin. Il-passaport ta' Heritage Malta jipprovdi lil student u żewġ adulti b'aċċess bla ħlas u bla limitu fil-mużewijiet u s-siti kollha tal-Aġenzija. Waqt kull żjara il-passaport jiġi timbrat biex kull student ikollu rekordju tas-sit illi żar. Jekk student ikollu 10 timbri minn 10 postijiet differenti, jingħata żewġ viżi li jagħtu aċċess ta' darba għal żewġ siti li ma jkunux normalment miftuħa għal pubbliku. Min ikollu 27 timbru minn 27 post differenti jingħata viża għal dħul ta' darba fl-ipoġew ta' Ħalsaflini jew rigal esklusiv mingħand Heritage Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.